Waqt il-programm 903 fuq 1, l-accountant u l-awditur Robert Borch iddikjara li l-proposti imħabbra mill-mexxej Laburista Joseph Muscat intiżi għall-intrapriżi żgħar u għall-persuni li jaħdmu huma ta' benefiċċju mhux biss għall-individwi iżda għall-ekonomija kollha. Hawnhekk jisek qed iddaħħal bażi li kull min irid jinvesti ħajgwadanja kemm tax credits, ħajgwadanja kemm benefiċċji fiskali. Allura, mill-aspett ta' individu, iva, l-individu ħajgawdu negozji żgħar, negozji li jħadmu sa' żewġ ħaddiema, u l-anaħħar li jiżdiedu l-flus fl-ekonomija fl-istess waqt tiżdied l-employment. Minnaħa ta' il-gvern il-fatt li jolqod dan is-settur għalija huwa settur kruċjali fil-pajjiż, settur li iddawwar ir-rota ekonomika, u meta inti iddawwar ir-rota ekonomika huwa mhux billi iżid it-taxxa, però iżid l-inċentiv biex inti taħdem iktar u tal-li inti tiddaħħal iktar flus, ħaddaħħal iktar revenue. Qal li s-settur tal-ekonomija mhux magħmul biss minn negozji kbar, iżda anke minn negozji żgħar li fil-preżent qed iħabbtu wiċċhom ma' ħafna problemi fosthom ta' burokrazija u ta' kontijiet għoljin. Qal li dawn il-miżuri flimkien ma' miżuri oħra li ħabbar il-Partit Laburista ukoll se jkunu qed jagħtu nifs ġdid lil dan is-settur. Dawn il-miżuri tal-Partit Laburista li ovvjament wieħed itilhom b'mod holistiku, anke b'mod li diġà kien hemm miżuri oħrajn qabel fejn kien hemm tnaqqis hemm propost tnaqqis fil-kontijiet ta' dawl l-ilma tnaqqis sostanzjal ta' 25%. Fl-istess waqt dawn qed jagħtu nifs ġdid il dan is-settur. Borch żied jgħid li l-inċentivi fiskali se jħallu iktar flus fil-but u għalhekk se jħallu effett pożittiv kemm għan-negozji kif ukoll għall-ekonomija. Il-fatt li inti qed tħalli iktar flus qed iddawwar iktar ir-rota ekonomika u l-fatt li qed iddawwar iktar ir-rota ekonomika qed iġġenera iktar il-mutur ekonomiku tal-pajjiż. U dawn il-proposti mhux biss għandhom benefiċċju għal businesses per se, però għandhom ukoll benefiċċju iktar globali fl-ekonomija ġenerali tal-pajjiż. Dwar il-Family Business Act qal li dan huwa meħtieġ għaliex fl-aħħar snin għaddew liġijiet li xekklu trasferiment tan-negozji fil-familji. Sa dan it-tant waqt Breakfast News fuq 1, iċ-Chairman tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Intrapriżi tal-Familji Mario Duca ukoll fisser il-proposta biex jitwaqqaf Family Business Act bħala waħda importanti ħafna u li minnha se jgawdi kulħadd. Huwa ħafna iżjed importanti li nissostanzja u ngħin lill-business li ilu 30-40 sena jinbena. U f'daqqa waħda minflok inwaffqu nagħmlu l-impediment biex jitkompla. Ngħinu biex dan jiġi trasmess u komplut, mela anke bħala pajjiż għandna biex ingawdu għax kif naf kulħadd biex tiġġenera biżniss ġdid tittonfoq iżjed milli biex tkomplih. U anke bħala mill-aspett ta' gvern għandek income revenues kontinwi u mhux daw sejfu. Statistika tal-Unjoni Ewropea tistma li f'pajjiżna hawn bejn 65 sa 80% li huma negozji tal-familja. Duca qal li dak li jipproponi l-Partit Laburista se jolqot lil dawn in-negozji b'mod tajjeb. Family businesses hawn Malta jħadmu 50% tal-impjegati hawn Malta. Mela nistgħu nimmaġinaw il-kontribut li family businesses qed iħallu fl-ekonomija. U ovvjament kif għad tajjeb intu ukoll il-maġġor parti tal-family businesses hawn Malta huma magħmulin minn micro and small. Ovvjament, dawn jħadmu wkoll part-timers, allura kemm lill-impjegati part-timers u anki lill-family businesses żgħar dawn se jolqodhom pożittivament. Duca qal li s'issa qatt ma kien hawn liġi li tirregola jew tajn lil dawk li għandhom negozju u li jridu jgħadduh lil uliedhom waqt li t-taxxi relatati ikomplu joħolqu żvantaġġ biex dan ikun jista' jsir.